Malta, ser niqpa niftakara bħala gżira żgħira, iżda li fija rajt id-dinja u li tat dinjità lilu lil familti. Se niftakara wkoll bħala l-pajjiż li witta u fetaħ l-orizzonti lil futur tagħna. Dan kien kliem Ester Moħiri Zebre li f'April tal-2015 inġibet b'helikopter f'pajjiżna hekk kif kienet qed tistenna tarbija waqt li kienet qed taqsam bid-dgħajsa mill-Libja l-Ewropa. Iju żewġa kienu telqu flimkien iżda ġara l-infirdu waqt it-traġitt għaliex hija kienet se twellet bil-konsegwenza li jinġibet Malta u r-raġel Jagbo Maksimani mill-kosta ta' Livorja spiċċa fi Franza. Anki fl-isptar stess sibt għajnuna u kooperazzjoni u wissa kemm ili li ħriġt mill-isptar u nrabbi lit-tifla l-istess. L-aġenzija sibta fil-viċin tiegħi. Illum il-ħaddiema temm inqishom bħala l-familja tiegħi. Iċempluli u jistaqsuni kif jien għandi esperjenza sabiħa f'Malta. Kien propju ftit tal-ġimgħat ilu li l-missier seta' jara l-bintu Ġuli l-ewwel darba dan hekk kif bil-għajnuna tal-Kummissjoni Emigranti huwa ġib Malta wara li ġab l-istatus ta' refuġjat ġewwa Franza. Kif spjega Monsinjur Alfred Vella mill-Kummissjoni Emigranti. Kien hemm benefattriċi li mill-ewwel uriet il-mod li tixtieq tajn f'din il-ħaġa u se tħallas anke il-vjaġġ ta' Ester u t-tifla tagħha Ġuli biex jingħaqdu ma' Maksim, ir-raġel ta' Ester, u hekk ikunu familja flimkien. Hija ħaġa sabiħa ħafna għaliex turi l-arfien tal-Maltin. Il-mara tirrakkonta kif l-akbar tbatija tagħha ma kienx waħda fiżika, iżda tbatija tal-firda kienet ferm akbar. Kienet diffiċli għaliex għaddejt minn ħafna żminijiet l-isptar u diffikultà kienet li kont waħdi. Ma kellix familja, ma kellix raġel fil-mument l-iktar diffiċli u ħassejt ħafna nuqqas ta' żewġi f'dawn il-momenti. Kont ħadd tidribsu ħafna mediċini oħra imma l-iktar ħaġa diffiċli kienet id-tbatija psikoloġika. Hija tgħid li issa dak li kien passat, esperjenza li ma jista' jħassar ħadd, mumenti li l-firda ddominat ħajjitha, iżda issem futur qudiema li trid tieħu li tista' minnu. Fil-fatt fi ftit jiem oħra din il-familja ser tkun qed taqbad it-triq tagħha lejn Franza. Li nkun ma' żewġi u li binti ma titrabbix mingħajr missier.